Id-densità ta' pajjiżna inormali għad-daqs ta' żona urbana. Dan ħareġ fid-dawl li kontinwament għatta deputati nazzjonalisti fosthom l-eks kap Adrian Delija jgħidu li pajjiżna huwa l-aktar pajjiż b'densità. Tali narattiva ma turi xejn ħlif negattività fuq pajjiżna mill-oppożizzjoni. Esperti demografiċi li tkellmu ma' One News irrimarkaw li din l-allegazzjoni mhux minnha, hekk kif pajjiżi oħra huma ferm akbar mill-Gżejjer Maltin u li l-analiżi tad-densità għandha ssir fuq żoni urbani simili għal dawk ta' pajjiżna. Dan anke fuq il-fatt li miljuni ta' nies madwar l-Ewropa jgħixu f'żoni urbani u mhux dawk rurali. Eżempju ċar ta' dan hija l-kapitali Franċiża Pariġi fejn id-densità tlaħaq l-20,500 persuna kull kilometru kwadru kontra dik ta' Malta ta' 1800 persuna kull kilometru kwadru, aktar minn 10 darbit iżjed. Wara Pariġi hemm Barcellona fi Spanja u l-kapitali Griega Ateni b'16,000 persuna u 7,500 u 24 persuna kull kilometru kwadru, rispettivament. L-istess sitwazzjoni qiegħda fi bliet Taljani, fost oħrajn f'Palermo fi Sqallija li hija n-nofs tad-daqs fiżiku ta' Malta, imma d-densità tal-popolazzjoni hija iżjed minn darbtejn dik ta' pajjiżna. Għaldaqstant huwa ċar f'moħħ l-esperti li d-diskors li qed jintqal mill-Partit Nazzjonalista kif ukoll numru ta' opinjonisti oħra hija għal kollox bla bażi xjentifika u mija xejn ħlief eżempju ta' populiżmu.